Fit-tieni kwart ta' din is-sena, Malta kellha tielet l-akbar żieda fl-offerti ta' xogħol, job vacancies, minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Imqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, ir-rata tal-postijiet ta' xogħol vakanti żdiedet f'għaxar pajjiżi Ewropej, baqgħet stabbli f'9 pajjiżi u naqset f'9 pajjiżi oħra. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li minkejja li pajjiżna kellu fost l-rati ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea, 2.9% tal-postijiet tax-xogħol f'pajjiżna kienu vakanti bejn April u Ġunju. Fl-istess xhur tal-2018 kienu vakanti 2.5%, dan ifisser żieda ta' 0.4%. Dan meta f'pajjiżi Ewropej iż-żieda fil-postijiet tax-xogħol kienet inqas, jew ma kienx hemm żieda jew saħansitra naqas l-ammont ta' postijiet tax-xogħol vakanti. Fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, 2.3% tal-postijiet tax-xogħol kienu vakanti u baqgħu stabbli meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. L-employers f'Malta fil-qasam tas-servizzi kellhom żieda fl-offerti tax-xogħol minn 2.8% fl-2018 għal 3.5% fit-tieni kwart tas-sena. Iċ-ċifri juru li f'dan il-qasam Malta kellha r-raba' l-ogħla żieda ta' job vacancies. L-uniċi żewġ pajjiżi li kellhom żiediet akbar fl-offerti tax-xogħol kienu Repubblika Ċeka b'0.8% u l-Latvja b'0.5%. Minnaħa l-oħra dawk il-pajjiżi li l-aktar naqsu l-vacancies kienu l-Kroazja u l-Slovenja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.